Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isbaħ. U nawguralkom ukoll is-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba u minna ftit ieħor ser jibda l-ewwel Prime Time għal din is-sena, is-sena l-ġdida. Fil-fatt ħallaqakom ma' Sara Grek, ħajjata li prinċiparjament taħdem fuq proġetti teatrali. Sara komplet l-istudji tagħha fl-Ingilterra f'belt li ddiskrivita bħala kulturali u vibranti. Il-lejla Sara ħatoħodna minn wara l-kwinti fid-Dipartiment tal-Kostumi, waqt li aħna nkunu qegħdin naraw l-ispettaklu mill-platea. X'ikun għaddejjem minn wara l-kwinti? Tirrakkuntanna d-dettalji Sara minn hawn ftit ieħor la jibda Prime Time, għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time, l-ewwel Prime Time tas-sena l-ġdida. L-ewwel qed nibda billi nawguralkom is-sena tajba. Is-sena 2023 hija sena hekk mimlija prosperità għal Malta. Ħajkonna żewġ avvenimenti sportivi importanti ħafna, ħajkonna l-lob tal-pajjiż iż-żgħar kif ukoll l-Olimpjadi speċjali. F'pajjiżna ħajerġa' jirritorna l-Karnival bil-kbir minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra u għal dawk kollha li jħobbu l-long weekends din is-sena qed iġġib magħha aħbarijiet tajbin ħafna x'fil-fatt b'kollox. Din is-sena għandna 7 long weekends, m'għandniex ingorru vera. Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. L-ewwel mistiedna għas-sena 2023. Ħadd irrakkuntanna kif il-passjoni u l-passatemp tagħha llum il-ġurnata saru il-professjoni. Nilqa' miegħi lil Sara Grek. Hello Sara, kif int? Happy New Year l-ewwel nett. Jien ukoll. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek, jiena ħanħu posti. Smajta l-aħbar tal-long weekends? Smajta ma tantx taffettwani jiena. Għax inti teatru l-weekend, xorta tkunu għaddejn. Tradizzjoni tagħna huwa li nirreġistra lill-mistiedna tagħna. Tlaqna? Isem ikun jom. Sara Grek. Sara Grek. Data ta' twelid? 15 ta' Mejju 1994. 1994. Ħatala 29 Mejju li ġej. Fejn inti mwilta? Mwilda r-Raba Tawdex. Awċija. Taħna s-sena b'Awċija. Residenti? Palissa Malta, ġifieri l-imsida. Imsida, professjoni. Ħajjata, teatru, films. Ħajjata, teatru, films. Sara, minn meta kont tarbija kif għalaqt sena mill-ewwel u rejthom xi trid? Eżatt, fil-quċċija kelli varjetà ta' affarijiet u qbad titimbil. Ġifieri naħseb kien naqra ta' destin biex immur l-hemmhekk. Però l-familja kollha involuti fit-teatru? Le, fit-teatru jiena. Hija jagħmilha bħala passatemp imma l-bqija jiena li tħalt fija kompletament għax-xogħol. Sara, mill-bidu kont taf li id-Dipartiment tal-Kostumi huwa l-passjoni tiegħek jew mbagħad fi żmien l-Università meta bdejt tistudja? Jiena kont bdejt immur drama school. U bdejt nħoss n-nies kollha jħarsu lejja, dak naqra stage fright bdejt nħossu. U mbagħad libt naqra iktar fuq backstage work, kont crew, stage management, u mbagħad dejjem kien jogħġobni l-ħjata u kostumi. U jisom mill-istudju komplejt nistudja iktar fuq kostumi u hekk. Tad-dar qalu li dik meta kienet tfal l-nanna dejjem toħdilha l-ħwejjeġ kienet. Kont nieħu l-ħwejjeġ tan-nanna u naqbadhom ndawwarhom għax ma kienx tibqa' tilbishom allura kont naqbad ndawwarhom u nilbishom jiena. Għad għandi dublett minn taħħa sal-lum ġifieri. Sara, inti komplejt l-istudji tiegħek l-Ingilterra. Eżatt. F'liema belt kont qed tistudja? Jiena mort Leeds. Kif tiddeskrivija l-belt ta' Leeds għax qatt ma mort jien? Leeds, vibrant. Taħsibha li hija xi ħaġa vera hija city vera żgħira, imma vera jsiru affarijiet hemm ħafna xogħol tat-teatru, hemm ħafna affarijiet għaddejjin. Isa a little London ngħidilha. Kemm għamilt tgħix hemmhekk? Għamilt sentejn kważi. Kif tirrakkuntom il-ġranet, il-ġimgħat ix-xhur li għamilt tgħix hemm? Mela, kont inkun skola, ġifi kien ikolli tiem skola u l-bqija kont nagħmel riċerka normalment għax masters kien.
U kont ġifieri nqum filgħodu skola, morru lura d-dar, mbagħad kelli l-housemates tiegħi kienu vera tal-ġen, ġifieri konna ningwalaw nsajru flimkien, nduru, kont imur nara teatru, kont imur nara xi shows jew concerts, ġifieri kont nipprova minn kollox. Artistikament tqis li kienet esperjenza importanti għalik? Ejja. L-ewwel nett il-fatt li tgħix barra minn Malta naħseb li taffettwa ħafna l-growth tiegħek bħala persuna. Imma anki just l-environment ta' madwarek tbidlek imma in a good way. Nara li anki l-esperjenza it-tik x'tejt lin-nies, it-tik the story, you know. Sara, ħunna naqra minn wara l-kwinti. Meta jiġi mniedi proġett teatrali u tiġi fdata bil-proġett, tiġi fdata bid-Dipartiment tal-Kostumi. L-ewwel pass, l-ewwel ġranet x'ikun ix-xogħol? Mela normalment ikollok meeting ma' direttur, ma' designer, sakemm ma tkunx id-designer inti skont xogħol. Timxi mal-iskript, tal-analizza l-iskript. Ġifieri inti taqrah l-iskript. Iva, l-ewwel ħaġa li nsaqsi normalment. Ġifieri normalment anke qabel ma niltaqa' mad-direttur. Ġifieri kolli l-iskritt, rajtu, u mbagħad niddiskuti mad-direttur jew mad-direttriċi, naraw x'ikun hemm bżonn, x'inhi l-viżjoni tagħhom, għax kultant dak li taqra mhux l-istess bħall-viżjoni li jkollhom huma. Mbagħad timxi minn hemmhekk, id-designs, l-epoka forsi ta' x'inhi, eċetera. Fuq ir-riċerka nimmaġinak li ma taqafx fuq ir-riċerka online biss, lilek nimmaġinak ġol libreriji tfittex. Ejja, kabel darba ġifieri bdiet minn ħafna qabel il-teżi tiegħi kienet fuq il-karnival u fuq il-kostumi tal-karnival, ġifieri kont immur fil-librerija nqalleb fil-gazzetti qodma, nqalleb fil-kodba antiki, ġifieri riċerka minn kull imkien tibda tfittixha. Sara, huwa importanti li inti li tkun responsabbli mill-kostumi tkun taf il-movimenti li ħajamlu l-atturi. Ija, fil-fatt meta kienu kolli shows eżempju ma' Zeffina, mal-ewwel tibda tara jien dejjem insaqsihom x'tib ta' moviment ħajkollok fih. Għax jekk kollejt saqajk, jekk kollejt idejk, taffettwa ħafna l-materjal li tuża, il-ħjata kif għandek tagħmilha, eċetera. Nassumi li mal-ewwel ġurnata mill-ewwel ituk dettalji fuq il-budget finanzjarju. Iva, l-ewwel ħaġa imma sottili, għax normalment ma jkunx xogħol ħafna, ġifieri jgħidulek ismi inti għandek dan u semmek u naraw kif ħanaħdmu bil-budget li jkollna. Imma jekk tkun qed taħdem fuq produzzjoni, li ovvjament eżempju għall-argument kun tal-epoka, naf jkun hemm bżonn drappijiet bħal mul-ħarir li pratikament huwa drapp li jiswa l-flus, x'jiġri? Normalment issib drapp li jkun simili, ġifieri taqbad xi ħaġa li bid-dawl, x'inti fit-teatru normalment tilab ħafna bid-dwal, mill-bot ma jidherx daqshekk, ikun jidher simili tiegħu imma jkun ħafna irħas, ġifieri dejjem tmur jiena mmur fis-sezzjonijiet iktar ta' kuljum, ngħidilhom il-materjali ta' kuljum milli l-expensive, mhux ħammur nuża l-ħarir għal xi ħaġa li ħadd intuża għal żewġ xeni u toħroġ, tifhem. Taħdem mal-budget li jkollok. Lokalment dejjem jirna xelek tinqeda dak li jkollok bżonn. Sissa dejjem. Jekk le dejjem ikun hemm forsi jkun hemm xi ħadd li ħajkun barra u jġibilna xi drap minn barra ma bħalissa. Sara, daw li għandi fidejja il-life savers ngħidulhom. U meta tkun id-dar isibhom f'kull but ta' jeans li għandek f'kull handbag. Ma nafx kemm il-darba ħsilt il-lowt ħwejjeġ, imur ħanetwihom nibda nara safety pins l-ewwel hemm kull imkien fil-kamra tas-sodda, fis-sewing room tiegħi, fil-kċina ġieli tara xi waħda d-dur anyway. U għalfejn tgħidulhom life savers? Meta jinqala xi ħaġa, normalment backstage jiġri dan il-ġen kollu, taqbad at some point dejjem jiġi xi ħaġa, dejjem. Inqala xi zip, inqala iż-żarra x'imkien. U l-ispettaklu jrid jibqaddejx la beda. Show must go on, ġifieri dak il-ħin taqbad safety pins għala u tara kif lill-attriċi jew lill-performer jkollok miegħek tgħidilha isma' dawn qegħdin bi-safety pins ara kif ħatati. L-waħda li ġratlek x'kienet? Kelli ħabiba tiegħi kienet kont qed inbidlilha kelli quick change tal-aħħar f'pantomina. Iż-żip jienu ntella ġifidi, ġifir miftuħ kollu, għettila malaj, safety pins, ija, ġifiri dara kollu. Kollu miftuħ kien, safety pins kollimkien, konna 2 minn nis fuqa, ġifiri waħlu safety pins, għettila għandek il-safety pins, ġifiri xinħaddur, mux id-dur, imxi blura. Bil-reverse imxiet, ġifiri. Sara, darba rajt intervista tijak, u inti jettek din l-intervista, minn dejjem kelli passjoni kbira għat-teatru, u speċjalment għad-Dipartiment tal-Kostumi għax inħoss li d-disin u l-ħolqien tal-ħwejjeġ ġodda huma terapeutiċi. Iva. Jiena meta jkolli l-istress inħobb illi naqbad nintafa' jew bil-qiegħda u noqgħod npitter, impinġi, nagħmel kollox, naqbad
lapes, karta, very old school, u nibda nagħti. Mbagħad ikun hemm il-ħjata tkun mod ieħor, ġifieri avolja xogħol imma nħoss dak il-sense of relaxation. Ġifieri bdejt inħit, ġiri mhux dejjem imur tajjeb, ġifieri dejjem toftoq, mbagħad okej. Missa sirt illi anki jekk trid toftoq xi ħaġa u terġa' tibdija, you find a therapeutic reason for it. Meta tkellimna kont vera gburija li il-passatemp tiegħek u l-passjoni llum il-ġurnata saru l-professjoni tiegħek. Eżatt, jiena bdejt bħala hobby. Ġifieri kont nagħmel kostumi għalija għall-karnival, kont nagħmel għal sħabi u xejdu li saħħitu li wieħed ukoll. Mbagħad bdejt naħdem fit-teatru u qed tara sra xi ħaġa li vera nħobb issa saret ix-xogħol tiegħi, which has its benefits and of course. Bħal kull ħaġa oħra mit-tajjeb u l-ħażin. Sara, tkellimna fuq il-kostumi, però jekk kollok xi okkażjoni importanti, jew eżempju ħwejjeġ ta' kuljum tiegħek, tagħmilhom inti jew le? Ġilli għamilt, però bil-ħin tat-teatru vera rari kolli ċans. Ġifieri once li bdejt produzzjoni mal-ewwel għażdan fuq il-kostumi u mbagħad naqbad għalija nnifsi ngħid nara x'insib, jindur charity shops eżempju, ġifieri nara ta' malajr. Ġieli ħitt però, skont. Għax ovvjament jekk hemm produzzjoni teatrali li għandha data meta tridu tibdew dak il-ġurnata. Eżatt, nimxi mad-deadlines u mbagħad jekk insib slot in between nista' nħit għalija u nipprova nħit għalija. Dak ikun benefiċċju mbagħad. Sara, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, grazzi tal-li ħadna minn wara l-kwinti fid-Dipartiment tal-Kostumi fit-teatru x'jiġri, vera ħadd gost nitkellem miegħek u napprezza li sibt il-ħin. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Fil-fatt grazzi għal koljox. Għalik għandna selezzjoni ta' authentic Greek yogurt li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ żgur toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal yogiti għalik għandna numru ta' tejjiet naturali li żgur bihom tagħlaq il-ġurnata bl-aħjar mod. Grazzi ħafna u l-komplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ħanħeġġixkom teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura ħanħabbar kompetizzjoni ġdida abbinata flimkien ma' Purina ProPlan u ħanilagħbu kontra 30 sekonda teqgħu hemmhekk. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopommi ma' ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u litteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopommi ma' konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski ommi ma'. Soup so good, everybody wants some. We wanted a bank that can make the purchase of our second home easier. That's why we chose MeDirect Home Loans. After all, it's our needs, our future, and our money. MeDirect Bank is regulated by the MFSA. Prime Time jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Narakom lura għal prime time minn hawn ftit ieħor ħanilabu kontra 30 sekonda, però qabel wasal il-ħin biex innidu kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Purina ProPlan. Jekk għandkom kelb jew qattu sid-dar, tistgħu tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Għal din il-kompetizzjoni bħalma nagħmlu dejjem irridu naraw ritratti tal-klieb u ta' testakom, il-membri żgħar tal-familja tagħkom. Però din id-darba t-tema hija l-Karnival ta' Malta. Minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra ħaniċċelebraw il-Karnival, fidejkom biex tkunu kreattivi tagħmlu xejn biex iddejqu l-klieb ta' testakom u ġġalhom uħossuhom skomdi. Tistgħu tużaw it-teknoloġija, tistgħu tużaw il-kreattività. Ibatu l-ritratt bit-tema l-Karnival u dak ir-ritratt li ħatibatulna grazzi għal Purina ProPlan jista' joħroġkom rebbieħa. Prinċipalment ir-rigal li ħaterbħu ħajgawdu minnhom il-kelb jaqattu stakom mhux vera x'ħajkun ikel għalihom. Ngħidu grazzi lil Purina ProPlan għas-sapport tagħhom lejn din il-produzzjoni. Wasal issa l-ħin biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Ħanamlu ħanibdew bis-sena bit-tajjeb ħajintrebaħ il-jackpot tagħna ta' kontra 30 sekonda jew ser jeqpawnek jintiret tat-telefonat li jmiss. Jekk jaslu 5 risposti tajbin, il-jackpot jintrebaħ il-sera tat-tajba minn hemm. Hello, Francesca. Francesca, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Is-set numru 9. Is-set numru 9, Francesca bl-għażla tiegħek. U bis-set numru 9 l-jackpot ser jonqos b'20 euro. M'hemmx tagħmel, titħarbaċ, iqpa konċentrata, tħallix dal-fatt ħarbtek, xort għandek ċans terbaħ il-flus cash, 5 risposti tajbin għandna bżonn fi 30 sekonda. Ara tlaqna awguri. 3, 2, 1. Li mattur idderġa l-film tal-2018 A Star is Born? X'jismu l-baħar li bihi mdawra Malta? Bizzarra. Proset. Insibuh fis-sema u qisu tajjar jibda bl-esse. X'isima l-belt fl-Italja magħrufa l-Bażilika ta' San Mark u li fiha naraw ħafna gondoli? Venezia. Proset, ir-Reġina Elizabetta II għamlet aktar minn 50 sena reġina, veru jew fals? Skada l-ħin, minn għandek rid nisma' li narawhom fis-sema u qisu tajjar jibda bl-esse huma sħab. Whether fried, baked or grilled, Fior di Vita bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. Fior di Vita. If it's bacon, it's Fior di Vita. Għanna valur ta' 145 euro fil-jackpot ta' kontra 30 sekonda. La darba jintażel is-setta domandi dak il-valur mill-ewwel ħajinbidel. Jekk int trid tirreġistra l-partiċipazzjoni tiegħek, trid tibgħat SMS fuq in-numru 50612100. SMS bismek, kunjomok u l-età. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hello? Hello, Yvette. Yvette. Annette jew Yvette? Yvette, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10. Il-numru 1. Il-numru 1, mort fuq quddiem bl-għażla tiegħek u bin-numru 1 Yvette il-jackpot ser jiżdied bi 30 euro. Għamilna pass fid-direzzjoni tajba, issa tieni pass fid-direzzjoni tajba jrid ikun li tina 5 risposti tajbin. 30 sekonda tiegħek telqu issa awguri Yvette. Ejja, ħnibdew is-sena bit-tajjeb. 2, 1. Nużawhom biex nixtru l-affarijiet, jibdew bl-effe. Flus. Proset. X'jisimha l-prinċipessa fil-film Beauty and the Beast? Belle. Proset. Kemm hu nofs 150? 35. Le, Kingston hija l-belt kapitali tal-liema pajjiż? Scotland. Le, isem Vittorjosa huwa mogħti lill-belt Maltija li hija l-Birgu jew Bormla. Badna ritmu vera tajjeb, però sfortunatament minn għandek rid nisma' li Kingston hija l-belt kapitali tal-Ġamajka u nofs 150 jiġu 75 kultant in-numri ħarbtuna u la darba niżvija u diffiċli biex nerġgħu naqbdu r-ritmu tajjeb. Jien ħanamel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada fit-8 għall-edizzjoni oħra ta' Prime Time. Minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi mill-qalb lil Żara li ta' kull filgħaxija jieħdu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ. Komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom l-istazzjon 1, nawguralkom il-lejl it-tajjeb u s-saħħa sadattant niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Collioure Greek yogurt. This
is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.